il-pożizzjoni tal-Parlament Ewropew hija ċara. Illum ġejna flimkien il-gruppi politiċi kollha biex nibatu messaġġ ċar. Aħna xirridu mill-Prim Ministri l-ġimgħa d-dieħla biex jattwaw il-proposti ta' Jean-Claude Juncker, President tal-Kummissjoni, li l-bieraħ rajnieh jippreżenta jelenka lista ta' proposti li verament juru li l-Unjoni Ewropea fl-aħħar qed tirreaġixxi b'mod konkret għall-kriżi li għandna tar-refuġjati. Dan x'ifisser? Il-Kummissjoni Ewropea u l-Parlament Ewropew huma fuq l-istess kamp. Għalfejn? Għaliex aħna nemmnu li kull stat membru, kull Prim Ministru tal-Unjoni Ewropea jrid jagħmel xi ħaġa dwaru. Sfortunatament hemm Prim Ministri li qed jattwaw dawn il-proposti qed juru li l-Unjoni Ewropea tista' tgħin lil min hu bil-bżonn u fil-fatt qed tgħin, imma hemm Prim Ministri oħra li mhumiex qed jagħmlu hekk. Il-pressjoni tagħna hija li kulħadd irid jagħti daqqa tid. Ħadd ma jista' jeżonera ruħu mir-responsabilità li l-Unjoni Ewropea li hija suppost Unjoni ta' Valuri trid verament tiġi attuata.